It-tnej filgħodu tingħata tislima xierqa għall-aħħar darba lil Mary Fenekadami. Il-korteo funebri tlaq mill-Isptar Mater Dei jgħaddi minn triq il-Wied Birkirkara qabel jaf quddiem il-Każin Nazzjonalista ta' Birkirkara. Ftit wara d-9 ta' filgħodu l-korteo akkumpanjat mill-Banet ta' Birkirkara jgħaddi minn triq il-Kbira għall-Bażilika ta' Sant'Alina. Il-quddiesa preżenta kadavere se ssir fl-10 ta' filgħodu. Is-sibt il-gazzetti l-koll rapportaw l-aħbar tal-mewt tas-Sinjura Fenekadami u l-karattru li kellha. Ma naqsux il-kummenti fuq il-blogs li ilhom għaddejjin sa minn meta l-ħadd tħabbar li s-Sinjura Fenekadami ddaħlet l-isptar. Hija mietet il-ġimgħa wara nofsinhar, wara kważi ġimgħa tissiela tal-ħajjita fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei. Sa dan it-tant matul il-jum issuktaw l-istqarrijiet ta' kondoljanzi. Il-General Workers Union stqarret li dejjem rat fis-Sinjura Fenekadami mara eżemplari fl-imġiba tagħha u l-valuri tal-familja liha kienu jiġu l-ewwel u qabel kollox. Il-Union ħaddiema maqudin qalet li s-Sinjura Fenekadami kienet u tibqa' mfakra għal kwalitajiet sbieħ tagħha u l-valuri sodi illi kienet ħaddan fosthom l-imħabba l-familja. Kondoljanzi oħra daħlu mill-Forum Unions Maltin, il-GRTU u l-kampanja Helsin Nazzjonali.